L-4 filgħaxija fis-seduta parlamentari fi stadju ta' kumitat ġew approvati abbozz ta' liġi li jibda r-riforma fil-qasam tal-ġustizzja. F'konferenza tal-aħbarijiet is-Segretarju Parlamentari għall-Ġustizzja Owen Bonnici ħabbar qatt ta' emendi li se jkunu qegħdin isaħħu l-qasam tal-ġustizzja f'pajjiżna. Is-Segretarju Parlamentari għall-Ġustizzja ħabbar proċedura ġdida li permezz tagħha persuna tkun tista' tammetti l-akkuża fi stadju ta' kumpilazzjoni u għalhekk ma jkunx hemm għalfejn jitkompla l-każ quddiem il-qorti. Is-Segretarju Parlamentari spjega kif qabel persuna ma stax tammetti fi stadju ta' kumpilazzjoni u kellha tammetti fi stadju ta' ġuri. B'kollox hemm 3000 kumpilazzjoni pendenti li għadhom ma ġewx deċiżi. Owen Bonnici spjega li se jkun qed jidħol il-kunċett fejn wieħed jinnegozja l-pena meta akkużat jammetti fi stadju bikri. In-negozjar isir bejn l-Avukat tad-Divisa u l-Avukat Ġenerali. Fej persuna issa se tkun tista' tammetti fi stadju ta' kompilazzjonijiet u tieħu sentenza b'mod immedjat. Tajna dritt ukoll li dak il-persuna li jinnegozja il-pena plea bargaining mal-prosekutur pubbliku l-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali sabiex nassiguraw bilanċ bejn l-effiċenza fil-proċeduri u drittijiet tal-akkużat. Is-Segretarju Parlamentari għall-Ġustizzja ħabbar ukoll li se jkun qed jissaħħu drittijiet tal-arrestati u persuni investigati. Spjega kif arrestat se jkollu dritt tal-avukat u għajnuna legali, dritt li jingħata informazzjoni dwar li l-pulizija għandha fuqu, dritt tal-interpretu kif ukoll dritt li arrestat jibqa' sieket. Għanna effettivament qed inġibu il-pożizzjoni Maltija in line ma' dik Ewropea u qed nagħtu drittijiet proċedurali ġodda lil persuna li tkun arrestata jew qiegħda tiġi interrogata. Is-Segretarju Parlamentari ħabbar li se jkomplu jsaħħu l-liġijiet għal min irid jikxef każi kriminali jew ta' korruzzjoni. Owen Bonnici ħabbar li se tidħol miżura li permezz tagħha xut li huwa kompliċi f'reati bħal serq, omiċidju u stupru f'każ li jikxef tidħol il-Witness Protection Program. Is-Segretarju Parlamentari spjega li din se tkun għodda tajba ħafna f'idejn il-Pulizija. Dan se jwassal biex ikun hemm inċentiv għal min jikxef u għalhekk jista' jkollha tnaqqis fil-pena tiegħu jekk il-qorti tħoss l-ħtieġa. Għandna diġà daħħalna l-Whistleblower Act illi jirregola qasam fejn persuna tkun qed taħdem ma' xi ħadd, issa qed nitkellmu dwar oqsma fejn isiru reati kriminali ġenerali. U qed nagħtu inċentiv biex min huwa kompliċi f'dak ir-reat ikun jista' jikxef, jibbenefika talli jkun kixef u nagħtu għodod ġodda lill-pulizija li tkun tista' tressaq dak ix-xut fi kwalunkwe stadju tal-proċedura. Is-Segretarju Parlamentari għall-Ġustizzja ħabbar ukoll li se jżdiedu pieni aktar ħorox għal min iwettaq reati sesswali fuq it-tfal. Qal li l-Pulizija se jibdew jinnotifikaw kawżi fi kwalunkwe ħin bilha jonqsu d-differimenti. Is-Segretarju Parlamentari għall-Ġustizzja Owen Bonnici sem jgħid li biex ir-riforma tal-ġustizzja tkun possibbli, l-Oppożizzjoni u ritmaturi ta' politika biex ir-riforma tal-ġustizzja ma tiqpax ballun politiku. Bl-Oppożizzjoni Nazzjonalista vvutat favur kull emenda minkejl dawn il-miżuri kienu diġà ġew imħabbra mill-eks deputat Franco De Bono, iżda gvern preċedenti ma daħħalx dawn il-miżuri.